Għal ħafna pazjenti l-problema tal-pilloli out of stock hija realtà li jħabtu wiċċhom magħha b'mod regolari ħafna. L-inkonvenjenzi kbar li jsibu dawn il-pazjenti, partikolarment ħafna anzjani, kienet riflessa anki f'tarif uffiċjali moti fil-Parlament fil-ġimgħat illi għaddew. Minn dan it-tarif jirriżulta li matul l-2011 biss kienu 530 il-pilloli illi f'xi żmien jew ieħor kienu out of stock. 200 minnhom kienu saħansitra għal xahar sħiħ out of stock. Minkejja dan iżda, fis-sigħat li għaddew il-Ministru għas-Saħħa Joe Cassar iddikjara ma' One News illi huwa personalment ilu ma jisma' ħafna żmien dwar il-problema tal-pilloli out of stock. Tal-pilloli out of stock, sa fejna fina, inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. Din id-dikjarazzjoni tal-Ministru Cassar tistona ħafna quddiem il-listi twal ta' pilloli out of stock illi huwa stess ippreżenta fil-Parlament fil-ġimgħat li għaddew. Dawn il-pilloli jinġabru fost oħrajn permezz tas-sistema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek, u oħra li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma żammx kelmtu dwarha. U dan għaliex 4 snin u nofs wara li skont ma kien wieħed il-Prim Ministru l-ispiżerija tal-għażla tiegħek suppost infirxet mal-pajjiż kollu, sallum ma tfadal 12 lokalità, ħafna minnhom fin-naħa ta' isfel ta' Malta illi għadhom mingħajr din l-iskema. Il-pazjenti f'dawn it-12 lokalità għadhom sallum jħabtu wiċċhom ma' diffikultajiet doppji.